Naħseb is-sabiħ ta' Malta u pajjiżi oħrajn hija fejna mill-libertà. Mela ħadd ma ħajorbtok. Qabel il-programm tkellimna jiena u inti li jiena u inti it-tnejn ma naqblux. Imma fl-istess ħin m'hawnx linja gwida laqas. Fimtek. Jiena u inti it-tnejn ma naqblux illi ċertu ikel ikun intaxxat għax dak l-ikel illi forsi fajnej ħafna nies huwa junk food huwa lejxin għal xi nies oħrajn. Jiena li hija l-ikel li mhux tajjeb li ngħidu li mhux tajjeb u dan mhux xjentifikament u studjati li hawn ċertu ikel mhux tajjeb, mhux li nittaxxah imma bil-maqlub. Inneħħi t-taxxa minn fuq ikel li huwa tajjeb. Nippromovu għax awtomatikament imbagħad in-nies ħatajt imma dan irħas u dan aħjar. Naħseb li ħajkun irħas qatt. Ma nipprova narax nagħmel biex ikun organic illi ikun low fat, low additives sugar, jinnaf, eċetera, eċetera. Li jkun, skużani ħan iċċarajlek, irħas pereżempju minn xi ħaġa jinnaf x'ħanaqbad inġib eżempju, laqbadna ma' chips minn borza chips. Il-mass production, dak li nistgħu nagħmlu ħajkun dejjem irħas mill-prodott li il-bidwi qed jiddedika l-ħin għalih, il-żmien u l-paċenzja. Taf xiridu wkoll? Noqogħdu attenti għax qegħdin għax hawn min jgħidlek isma' jiena ħanixtri veru li niżjed dawn l-affarijiet li huma healthy food. Li dawn ma jkunu healthy food xejn imbagħad. Però toqgħod attent ukoll. Eżatt. M'hawnx edukazzjoni fuq, biżgħet daw il-protein bars u hekk. Ara, aħna dejjem ħadd tnejn protein bars tal-lum biss. Taf kemm kien fihom dawk 300 kalorija. Ħafna jien. Ħadd 600 daw. U għalhekk nitlu kost neġijaw u dal-fajt insebjew. Għax aħna mhux importanti xejdlek il-label quddiem, ma xejdlek il-label fuq wara. Kemm fih kaloriji zokkoru hekk. Però ħarġgħu ngħidu għadi, Karl. Ma l-ebda single item illi waħdu għamilt ħafna ħsara billi ħadd ftit chips il-kwantità. Ma l-ebda item li huwa soluzzjoni biex laqqas, proset, mela ħaġa kollettiva. Vodiri mhux xirrid ngħidu, ara ħanibda nieħu rice crackers ħibis jiena. U minn għalik li ħadon ħoż pereżempju għajdejjem fimt. U minn għalik li hija sostenibbli tgħix fuq ir-rice crackers? Dik oħra. Mela aħna nibdew bidli żgħar, ara kemm nistgħu nagħmlu ġid, b'ċuċċati żgħar, Karl. Mela jekk jiena mdorri